Bl-Istrina wara l-bib bħalissa din l-aħħar preparamenti f'dar il-Meditterran għall-Konferenzi. Il-post li minnu nhar is-26 ta' Diċembru se jintlaqgħu t-telefonati bid-donazzjonijiet kif ukoll fejn se jittella l-ispettaklu tal-Istrina. Ninsabu preparati u fil-ħin, hekk sostniet il-President ta' Malta Marie Louise Colerio Preca fi żjara li għamlet fuq il-post fejn assistit għall-aħħar tħejjiet. Issa jidher li qed jaqgħod kollox naturalment. It-tim li ħadem bisħieħ biex naslu jekk Alla jrid sa il-ġimgħa għaddej fl-aħħar preparamenti tiegħu minn kull lat, ġifieri mhux biss qed nitkellmu in terms ta' logistics, ta' palk u dawl u sound, etc. Ma qed nitkellmu wkoll fuq għadd kbir ta' nies li qed jaħdmu biex jagħmlu kuntatti bit-telefon, jippreparaw affarijiet oħra. Ħanajdlu hekk ta' wara l-continuous ikun qed jidhru permezz tal-palk. Bħal kull sena l-ispettaklu li jagħti pjaċir lil kull min isegwi l-Istrina mhux se jonqos. Bħala spettaklu għandna band live mexxija minn Joe Brown, il-ftuħ ġie mexxi mill-Bravo Felix Busuttil, għandna kant, għandna dawk il-comedy slots ngħidilhom jiena b'ministri u membri parlamentari li se jkunu qed jagħmluha ta' xi ħaġa li mhux is-soltu narawhom, pereżempju kantanti bħal Freddie Mercury, spettaklu li ċertament se jiżra l-ferħ. Għalhekk kull ma tfadal isir hija lil Maltin u Lawċin għal darb'oħra juru s-solidarjetà tagħhom.